Ta' kull sena l-Pulizija tirċievi mal-1200 rapport dwar każi ta' vjolenza domestika. Fil-waqt l-Aġenzija Appoġġ issegwi ma' 700 każ fejn tipprovdi għajnuna lill-vittmi u l-qrabashom. Quddiem din ir-realtà diffiċli, il-Gvern għaddej b'ħidma biex ikompli jgħin lill-vittmi tal-vjolenza domestika. Dan qed isir ukoll permezz tal-Kummissjoni dwar il-Vjolenza Domestika li mitlieta bdiet topera f'uffiċċju ġdid f'Santa Venera. Fl-inawgurazzjoni tal-uffiċċju l-ġdid, il-Kummissjoni ffirmat ftehim mal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika sabiex tinġabar statistika aħjar minn bosta entitajiet. Iċ-chairperson tal-Kummissjoni dwar il-Vjolenza Domestika ġew ġerada esprima s-sodisfazzjon tiegħu li bil-liġi l-ġdida l-Kummissjoni stinata aktar riżorsi u awtonomija biex issaħħaħ ħidmietha. Qal li din ħolqa oħra fl-iżvilupp li qed iseħħ fil-qasam tal-vjolenza domestika f'pajjiżna. Spjega li bil-ftehim l-NSO se jiġbor statistika aħjar minn diversi entitajiet. U dan jintrabat ma' diversi aġenziji oħrajn tal-Unjoni Ewropea biex imbagħad l-istatistika tagħna tikkompara ma' dak li qed iseħħ fil-pajjiżi. Allura mbagħad anke l-Unjoni Ewropea tkun tista' toħroġ is-sitwazzjoni globali ta' din il-problema. Però mhux biss qed niġbru dwar kemm hemm każijiet, imma rridna naraw ukoll kemm qiegħda tiswieħ lill-pajjiż din il-problema. F'Malta diġà nafu li qed tiswa lill-pajjiż miljuni. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli fissret id-batija li għaddu minna l-familji vittmi tal-vjolenza u realtajiet ċokkanti li esperjenzaw. Qalet li fil-jum ta' Tnejn raġel marfu wieħed mix-shelters li offri kell lin-nisa msawta u prova jidħol fil-bini sabiex isawwat lil martu. Il-mara flimkien ma' binta kienu għadin jippruvaw isibu kenn il-bot minn darhom. Il-Ministru Helena Dalli fissret kif il-Gvern għaddej b'ħidma sabiex tiġi aġġornata l-liġi tal-vjolenza domestika. Fil-fatt l-inawgurazzjoni ta' il-bini ġdid tal-Kummissjoni huwa parti wkoll mix-xogħol li qed nagħmlu sabiex il-Kummissjoni tkun tista' taħdem f'aktar libertà hawnhekk bħalissa fil-Parlament għaddej it-tieni qari tal-liġi fuq il-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika sa nkunu suppost qegħdin nagħlquha nhar it-Tnejn li ġej mit-tieni qari u mbagħad nidħlu fl-istadju ta' kumitat. Intant fl-uffiċċju l-ġdid tal-Kummissjoni għall-Vjolenza Domestika hemm esebizzjoni tal-arti mill-artist Raymond Darmanin. Il-pitturi huma ddiżinjati biex iwasslu messaġġ dwar realtajiet soċjali partikolarment il-vjolenza domestika.